كان سيرفيس لي ميس. Ronella u l-accordion waħda spiċċat li ħorqajla għadu jidherizda dil-ġimgħa anzjani li jżuru ċ-ċentru taż-żejtun ħasbu li jġeddu t-tifkiriet ta' tfulithom b'lejla folkloristika. Mal-mitt anzjan raba u ħbieb ħadu sehem fil-lejla li matula tawħajja lid-drawwiet, l-għodot u l-mużika. Spikkaw għodot u oġġetti li kienu jintużaw 20 ta' snin ilu fosthom magna tal-ħjata, ħadida tal-modija, platti, borom u l-famuża spiritiera. Min barra li kantaw għanijiet tradizzjonali, l-anzjani saħan sitra zifnu għal-mużika tipika Maltija. Għal dawn l-aħħar 14-il sena tmexxija taċ-ċentru fiż-żejtun ħasbet li torganizza serati bħal din bingħajr li l-anzjani jibqgħu attivi l-istess waqt li jġeddu drawwiet li qed jispiċċaw. U bekk ġejna fit-tmiem dan is-servizz li ħadna kif